Aktar min 10 miljon euro miġbura mill-iskema ta' regolarizzazzjoni għal dawk li għandhom l-smart meter imbabas. Ħabbar dan il-Ministru Konrad Mizzi. Mizzi għal ukoll li wara li tala l-iskema ta' regolarizzazzjoni l ġimgħa dieħla il-penali għal min jisra id dawl ser ikunu fermola. L-iskema ta' regolarizzazzjoni ser tibqa' miftuħa sas-sitta ta' April. Sa' essa, diġaris u l-qoddi mutaw l-informazzjoni mijiet ta' personi li kellom il meter imbabas. Fil-fat, l 10 miljon euro li inġabru sa' essa, inġabru minn multi u mill ħlasa d-dawl li kien intuza minna ir-matħallas. Il-ministru Konrad Mitzi li bħalissa għaddeja investigazzjoni blajnuna ta' kumpaniji internazjonali bħal-Lenel, dwar metodi oħra ta' ser tal-elettriku. Għalu koll l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadu maddejjin u li aktar nis mistennija jitresu l-orti brabta mad-babis tal-smart meters. Il-Ministru għall-Enerġija fisser kif il-pulizija qed jitkellmu koll mal-konsumaturi li kellhom il-meter imbabas sabiex jiskopru aktar informazzjoni dwar dawk li kienu l-imħuħ wara s-serq tal-elettriku. U għafakkar li fiżmin gvern nazjonalista Dġa kienem 600 fajl ta' każijiet ta' ser serq tal elettriku il-li ma' kien sar xejn dwarom. Il-ministru mitziqal il-li l-gvern et jistħarreċ aktar fil-font dwar dan s-serq u zvela li dġa t-kelmu ma' 200 konsumatur minn fost is il 600 il l-gvern nazjonalista, minn li kellu l-fajl s-fideh, ma' għamel xejn dwarom.